Il-perit u opinjonista Michael Falzon iddeskriva d-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat bħala assertiv u tajjeb ħafna. Dan meta kien mistoqsi dwar ir-reazzjoni għad-diskorsi ta' wara l-baġit tal-Prim Ministru il-kap tal-Oppożizzjoni waqt il-programm TVAM. Kien forceful, ġifieri assertiv, u kien naħseb diskors tajjeb ħafna. Kliem Michael Falzon ixejnu l-akkużi tal-kap tal-Oppożizzjoni li fil-waqt li ddeskriva l-baġit bħala wieħed diżonest, fl-istess nifs qal li tant huwa tajjeb li donnu magħmul sabiex il-Partit Laburista jirbaħ l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Al kontrarju, dan il-gvern ma ħallix l-aqwa proposti għall-aħħar. Il-gvern fl-elezzjoni jgħat ħafna affarijiet. Mbagħad it-twettiq tal-wedjiet iħallihom għall-aħħar, mentri ovvjament il-Prim Ministru għażel li numru ta' wedjiet jagħmelhom iwettaqhom mill-ewwel, ġifieri. Allura jibgħat dak il-messaġġ li jipprova jibgħat. Waqt li tenna kif jaħsibha dwar id-diskorsi fil-Parlament dawn l-aħħar jiem, Michael Falzon stqarri li l-Partit Nazzjonalista ma missux għamel il-kritika li għamel kontra Henley and Partners, la kien ex-Ministru stess li ftit qabel faħħarhom. Konsiderando li kienu uża diġà servizzi ta' Henley and Partners u li kientom glowing appreciation. Ma konniex nafu qabel. Testimonial. Seta' għadda xejn iktar attent meta id kritika il-Henley and Partners. Il-perit Falzon attribwixxa nuqqasijiet kbar fil-qasam tas-saħħa għal fatt li taħt gvern nazzjonalista l-aspett maniġerjali fis-settur tas-saħħa ma ngħata ebda attenzjoni. Tija ta' work practices u użanzi li qatt ma ġew challenged. U qatt ma ġew challenged għax min kienx hemm min qed iħares lejn l-isptar mill-lat maniġerjali. Michael Falzon sostna li fil-waqt li għandu jinżamm is-servizz mediku ta' kwalità li jiġi offrut fl-Isptar Mater Dei, hemm bżonn tmexxija aktar għaqlija, tmexxija li f'temp ta' ftit xhur diġà qed titħaddem mill-gvern.